U nilqakom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa se nitkellmu dwar Pjazza San Franġisk mill-gżira ta' Għawdex. Imma d-darba ħanħallsu lejn San Franġisk b'mod daqsxejn differenti. Fil-fatt se mmorru nagħmlu eżatt bħal San Franġisk. San Franġisk kien iħobb ħafna l-annimali, bħalma tafu dan il-qaddis huwa assoċjat kompletament mal-annimali u aħna hekk se nagħmlu wkoll. Fl-istess gżira Awċija ħaniltaqgħu ma' annimal partikolari. Edin Dreams of Horses Farm F'Għawdex. Viktor, inti ilek 10 sena hawnhekk. U jiena hawnhekk rajta. Issa d-dinja kif suppost tkun. Għaw kulħadd jgħix isu flimkien. Fehmna ftit hekk. Mela dik xi ħaġa ġifieri dan huwa eżempju li kieku ħallu d-dinja taħdem kif suppost. Ġifieri bħalma rajtu ġieġ, papri. Aħna bis-suppost hekk ngħixu, ġifieri. Vik, tina l-kunċett tal-post, hawnhekk hawn żwiemel li jiġu salvati u mbagħad iż-żwiemel isalvaw in-nies ukoll. Mela, li nagħmlu hawnhekk nagħmlu rescue ta' żwiemel li jkunu forsa qalbhom minnhom, ikunu naqra diffiċli biex jiġu ħendeljati, inġibuhom hawn nirrebeldjaw it-trust u mbagħad qegħdin nużawhom biex ngħinu persuni bi bżonni speċjali. Mela, ġifieri kull meta nagħmlu rescue aħna hawnhekk ma nagħmlux rehoming, hawnhekk min jidħolaw jibqgħu sal-aħħar anke jekk nagħmlu rescue forsi ta' xi debba li jkun ħajkella baby, il-baby jibqgħu wkoll. Għalle ma raġuni. Mela, għall-annimali li inti tkun daħħaltu jisew familja biex tarġa' ħorġu ġifieri jew ħajjimmissja u jew ħajjimmissjah. U importanti li jibqgħu anke għal min jiġu jagħmel użu minn dal-post li dejjem isib dak l-annimal li jkun għenu jimxu l-qoddim jibqa' jsibu għaw. Emu. Anka emu. Ħdejja għaw Lost Treasure illi milli miftit li tkellimna sissa fl-imkien għamel żmien u xek kellu kien maltrattat. Imma llum il-ġurnata jew iktar milli maltrattat telquh, imma llum il-ġurnata qiegħed hawn kif qed tħossok? Very good. Grazzi. Li interessanti wkoll hawnhekk li intom kemm jista' jkun tħallhom jgħixu b'mod naturali. Imma li bdejt tgħidli wkoll illi hemm ċertu affarijiet li nistgħu nagħmlu aħna tajjeb mal-annimali li jeżistu d-dar li jnaqsulhom daqsxejn il-moħqrija. Pereżempju ġieli tara annimali mlibsin. Jiena nemmen li kieku Alla rrid ilibishom. Li tilibishom kien jagħmilhom ġakketta jew jagħmilhom tnejn. Jiena dejjem ngħid forsi taraw x'annimal qed iħoss il-ksieħ għal fuq. Forsi sekondi jisħon. Imma inti qed libsu lilu qed wafqu mill-proċess tiegħu li jadatta ruħu għas-sitwazzjoni li jkun jgħix fiha. Ħanna naqgħod li naqgħek wiċċ wieħed ħmar u ħmar sanħin. Thank you, grazzi, Għandu raġuni jgħidlek thank you, Għaliex il-ħmar huwa annimal intelligenti. Intelligentissimu, intelligenti jiżjed miż-żiemel. Ġifieri bil-fors di għafek sewwa. Thanks għal-ħmir, aħna fejn aħna llum. Ġifieri jekk inti tara swar, jekk inti tara knejjes, huma kienu it-toroq, huma kienu li għenuna biex niddejnuhom. Ġifieri dawn kull sur li taraw, immaġinaw il-ħmir ġorru l-ġebel, ma kienawx trakkijiet, ma kienaw razza ta' ħmir Malta li llum intilfet, kienu nkunu kbar ħafna, jien niftakar wieħed biss f'ħajti. U l-ħmir ta' Malta mhux il-Malta biss għenu. 200 sena ilu ħadu l-ħmir minn Malta taw mill-George Washington l-Amerika biex għenu jikkrijaw il-bewla minnhom biex għenu biex inbniet l-Amerika u l-Awstralja. Kemm għandkom bżonn flus biex iżommu dal-post fis-sena? Mela, hawnhekk bħalma qed taraw ġifieri hi xi ħaġa li propjament għasik nista' nirrispondi għaliex l-annimali fil-li sewwa fil-li ma jkunux, ġifieri f'ġurnata waħda annimal wieħed. Kapaċi fuq l-ospiża bla. Bum, ok? Issa ben wieħed ieħor irridu ma' 12 euros kull
għal kull żiemel, plus u minus, ġifieri hemmhekk. Imma dawn nagħmluh ġifieri dawn il-prezzijiet għaliex nieħdu ħsiebhom aħna, ġifieri hawnhekk. Tal-volonturi ma jitħallsux biex. Ħallas ħadd Mela, u jekk xi ħadd għandu pjaċir li jgħinkom tajjeb jew jgħin b'xi mod ieħor possibbli tajjeb. posti bħal dawn dejjem hemm bżonn lajnuna għax inkella ma nkampawx. Kampaw. L-ispejjeż huma enormi, ġifieri donazzjonijiet u affarijiet bħal dawn jgħinu ħafna biex inkomplu aħna ngħinu l-annimali u l-annimali jkomplu jgħinu. Aħna waqt li qed nitkellmu din taraw id-dettalji ta' kif tistgħu tgħinuhom tajjeb biex jekk xi ħadd ikun jista' jagħti dik id-donazzjoni żgħira u jekk ikunu Anke jagħmlu viżit, ġifieri ikunu qed jgħinu il-post. il-post. Grazzi, u awguri. All right.